Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela qal li l-Gvern se jkompli bl-infurzar fuq il-konċessjonijiet tal-imwejjed u s-siġġijiet. Intervistat il-bieraħ filgħaxija f'Birzebbuġa, il-Prim Ministru rrefera l-azzjoni li ttieħdet fi Pjazza San George f'Għawdex u qal li s-sitwazzjoni ma kinitx aċċettabbli minħabba li fost oħrajn kien hemm drabi fejn lanqas funeral ma seta' jgħaddi minħabba s-siġġijiet u l-imwejjed. U għamilha ċara li mhux se jaċċetta l-attitudni ta' dak li sejjaħ cowboys u qal li kulħadd irid jopera skont il-konċessjoni. Hawnhekk il-Prim Ministru refera s-settur tal-kostruzzjoni u qal li apparti li bdew jiġu liċenzjati l-kuntratturi se jsiru bidliet oħrajn fosthom l-iżvilupp li jkun għadu suġġett tal-appell ma jkunx jista' jibda. Dr. Abela qal li l-Gvern ma jistax ikun galantom b'art privata iżda art pubblika li tista' tkun żviluppata se tinbidel fi spazji miftuħa. Wara li elenka diversi miżuri li ttieħdu għal ġid tal-familji fosthom waqt il-pandemija, Dr. Abela qal li huwa jemmen f'ekonomija li tikber u li twassal għal aktar tħul. Irrimarka li huma jaqbilx ma' żieda fit-taxxi għax qal li dan il-pis jispiċċa jbagħti l-aktar minnu iż-żgħir. Il-Prim Ministru tkellem dwar l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali u waqt li ammetta li l-Partit Laburista ħadem għal rebħa akbar, il-Partit Nazzjonalista qal li ma rebaħ ebda elezzjoni. U kompla jgħid li għaddejja diskussjoni mad-delegati tal-Partit Laburista biex flimkien ma' tmexxija titfassal it-triq il-qudiem sabiex il-Partit Laburista jkompli jiġġedded. Ħabbar li sa nofs Settembru l-Partit Laburista se jagħmel l-elezzjonijiet kollha biex jimtlew il-karigi fl-amministrazzjoni fosthom dik tad-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Laburista. Dr. Abela ċaħat li tmexxija tiegħu warbet l-idea ta' moviment iżda staqsek il-Partit Laburista setax appella aktar għal votanti li fost oħrajn jikkunsidraw il-governanza tajba bħala tema importanti. Dwar il-kwistjoni tal-isptarijiet, il-Prim Ministru tenna li l-Gvern fittex lil Stewart Healthcare fil-qorti meta fost oħrajn il-kumpanija ma ħassitx it-taxxa dovuta. Għamela ċara li l-Gvern se jkompli jiġġieled għal kull solt li tħallas u li ma sarrafx f'servizz lill poplu sabiex jingħata dak dovut lura lill pajjiż.